Mi għandu l-Joe, mis-Seabank All Inclusive Resort and Spa, xtaqt nistaqsik, Joe, rigward il-buffets, jħajibqaw isiru dawn? Iva, il-buffets renomati ta' Seabank Buffet Lunch ħajibqaw isiru sal-aħħar ta' Ġunju. U smajtu koll il-ħatibdew tamlu l-barbecues. Iva, ekku, minn nofs Ġunju l-emmek, minn nofs Ġunju l-em, ħalibdew namlu barbecues mal-pool. Dak li kun jisajġi bil-familja, jew grupp ta' ħbib jibbukjaw qabel importanti ħafna. Importanti ferm għax il-postijiet ħajkunu limitati. Ekku, u koll staqsewna, palissa kulħadd qed jagħmel il-praċett jew il-grizma, ikun jista' dawk li jkun jiġi jagħmel il-party tiegħu ġewwa Seabank. Iva, il-Seabank qed tilqgħu koll bookings kemm għall-praċett kif ukoll għall-grizma. U dan jistgħu jsiru kemm fil-La Vista Pizzerija kif ukoll fil-Coral Restaurant fejn jsiru il-buffet lunches. Hemm animation, hemm min kollox is-Seabank, meta tmur hemmhekk ħatu pjaċir żgur. Divertiment għall-familja kollha. Ekku, għatta eżattu, allura biex tiddevertu flimkien mal-familja kollha, kull ma tkom tagħmlu għal iċċemplu Seabank All Inclusive Resort and Spa. Grazzi ħafna ġew. Grazzi, grazzi.